Din il-ġimgħa 150 priġunier fil-faċilità korrettiva ta' Kordin bdew jitkellmu u jaraw l-qraba tagħhom mod virtwali permezz ta' Skype. Minħabba l-imxija tal-coronavirus f'pajjiżna, it-tmexxija tal-ħabs waqfet iż-żjarat tal-qraba tal-priġunieri bħala mezz ta' prekawzjoni biex jiġi evitat li l-virus jidħol fil-ħabs. Id-direttur tal-ħabs il-Kurunell Alexander Dalli qal li ħadin id-deċiżjoni biex il-priġunieri jikkomunikaw mal-qraba tagħhom permezz tat-telefon u jarawhom permezz ta' Skype. Għaldaqstant, l-amministrazzjoni tal-ħabs flimkien b'direzzjoni ministerjali iddeċidejna illi nużaw it-teknoloġija anka biex nagħtu iċ-ċans il-priġunieri jitkellmu mal-familjari tagħhom. Naturalment, qegħdin nagħmlu l-architecture li hemm bżonn juża biex din is-sistema tinfirex mal-ħabs kollu. Il-Kurunell Dalli qal li ħadin id-deċiżjoni għax f'dan iż-żmien ta' sfida u kemm xejn diffiċli, fehem li kienet diffiċli li l-priġunieri ma jarawx l-qraba tagħhom. Il-ħabs huwa post partikolari. Il-priġunier titteħidlu il-libertà, però mhux id-dinjità. Kull priġunier hemm familja, l-aċċess tal-familja hija xi ħaġa li jiena nemmen fiha, li jiena anzi nipprova nagħmel l-almu tiegħi illi nara li l-priġunier ikollu kuntatt mal-familja tiegħu għax din hija xi ħaġa li tgħin anke fil-rehabilitation tal-priġunieri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.